fis-sema tul ir-raħa int li żommna taħt għajnej kull-waqt tkun qed tistennina kull ma jkidna nersqu l-lejl trassas fuqna fwar ta' tama f'kull ma nagħmlu int tkun qrib din l-anja tiddi f'qalbna ħarisna u skansana int lajn ta' faraġ tama f'kull taqbit f'dan il-wiet ta' tbatija imbik mal-uliet fil-mart jew fl-inkwiet it-bissima tal-bambina tixel fina dawl ta' slim fik naraw l-om li tismana fik insibu ferħ bla tmiem Arfu ġmilek fil-pittura fuq l-ikoni f'deburħa kwadru l-maħt miraklu jisaħħa ta' midrub li fiqu żmien ta' modi f'dinja maġla kelb qawwa jrib bit bl-għalja tidwi f'qalbna ħarisna u skansana int lajn ta' faraġ tagħna f'kull taqbit f'dan il-wiet ta' tbatija imbik mal-uliet fil-mart jew fl-inkwiet it-bissima tal-bambina tixel fina dawl ta' slim fik